Il-Kunvent u l-Knisja tal-Kabuċċini fil-Florjana bdew jinbnew fl-1588 wara li Grammastru Verdal ta' biċ-ċart li dawn il-patrijiet barra s-swar tal-Belt Valletta. Id-disinn tal-pjanta tal-Knisja sar minn Ġilormu Kassar. Il-patrijiet Kabuċċini dedikaw din il-Knisja lis-Salib Imqaddes. It-titular oriġinali ġie mpitter minn Filippo Palladini. Il-Knisja mbagħad ġiet ikkonsagrata fit-18 ta' Ottubru tal-1773 mill-Isqof Monsinjur Giovanni Pellerano. Il-Knisja baqgħet tiżżejjem b'numru ta' oġġetti sbieħ mogħtija mill-Kavallieri ta' San Ġwan u minn tant benefatturi oħra. Din il-Knisja iżda mbagħad sfat meqruda fil-5 ta' April tal-1942 f'attakk mill-ajru matul it-Tieni Gwerra Dinjija. Għalhekk imbagħad inbniet knisja oħra li l-ewwel ġebla tagħha tqiegħdet fit-23 ta' April tal-1947 minn Monsinjur Michiel Gonzi, Arċisqof ta' Malta. Il-bini ta' din il-Knisja dam wieqaf għal 4 snin u 6 xhur minħabba problemi finanzjarji. Ix-xogħol tal-bini mbagħad kompla fis-7 ta' Settembru tal-1953 taħt id-direzzjoni ta' Nikol Zammit mill-Qrendi u l-Inġinier Andrea Mikallef minn Ħalluqa fuq il-pjanta tal-Perit Giuseppe Colombo mill-Gżira. Il-Knisja l-ġdida li naraw illum mbagħad tbirket fil-21 ta' Awwissu tal-1955 f'ċerimonja li saret fis-7:30 ta' filgħodu immexxija mill-Ministru Provinċjal ta' dak iż-żmien Patri Pietru mill-Furjana li ħabbrek ħafna sabiex din il-Knisja titlesta. Immedjatament wara ċ-ċerimonja ta' tberik tal-Knisja, l-istess Provinċjal Patri Pietru iċċelebra quddiesa solenni f'din il-Knisja. Fis-6 ta' flaxija mbagħad wara t-talba tal-Għasar kantat, l-Arċisqof Michiel Gonzi kien mexxa purċissjoni bil-Ewkaristija mill-Knisja Arċipritali ta' San Publiu fil-Furjana għall-Knisja l-ġdida tal-Kabuċċini. Fid-29 ta' Novembru 2016, waqt kapitlu lokali li aħna kellna bħala Fraternità tal-Furjana, ġiet diskussa l-possibilità li din il-Knisja tiġi konsagrata flimkien mal-Artal. Wara ftehim unanimu, il-Ministru Provinċjal Patri Martin Mikallef ressaq din it-talba lil Monsinjur Arċisqof. L-Artal u l-Knisja tas-Salib Imqaddes se jiġu konsagrati llum 12 ta' Marzu 2017 f'quddiesa mmexxija minn Monsinjur Charles Scicluna, Arċisqof Metropolita ta' Malta, fost il-ferħ tal-Aħwa Kabuċċini u tal-poplu ta' Alla li għalih din il-Knisja hija tassew id-dar ta' Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħuti eżis aħna u sejrin niddedikaw bis-solenità kollha dan il-bini lil-mulej, bl-umiltà kollha nitolbu lil-mulej Alla tagħna biex joġbu jbierek dan l-ilma ħolqien tiegħu li aħna se nroxxu fuqna b'tifkira tal-magħmudija tagħna u b'sinjal ta' penitenza. Il-mulej innifsu jgħinna bil-grazzja tiegħu biex nilqgħu bil-qalb kull ma jnebbaħna l-Ispirtu Qaddis tiegħu li rċivejna fil-magħmudija tagħna ħalli nibqgħu fidili lejh fil-Knisja tiegħu. U Alla bik il-ħlejjaq kollha jaslu għad-dawl tal-ħajja. U Alla intant tħobb lill-bnedmin li mhux biss tieħu ħsiebhom bħala missier imma wkoll tneħħilhom dnubietom bil-qawwa ta' mħabbtek u bla qiegħda treġġaħħom lura għand Kristu ir-ras tagħhom. Fid-dehn u l-ħnina tiegħek intrid li daw kollha li bħala midinbin jinżlu fl-ilma mqaddes biex flimkien ma' Kristu immutu għad-dnub mill-ilma jitelgħu safja minn kull ħtija u jsiru membri tal-ġisem ta' Kristu u werrieta miegħu tal-premju ta' dejjem. Qaddes għalhekk bil-barka tiegħek dan l-ilma ħolqien tiegħek biex imraxxax fuqna ikun għalina sinjal tal-magħmudija tagħna ta' dak il-ħasil ta' salvazzjoni li bih imnatfin fi Kristu sirna tempju tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. U għamel li aħna l-koll naslu fil-belt qaddisa, Ġerusalem tas-sema, flimkien ma' ħutna kollha li matul iż-żminijiet li ġejjin għad jiċċelebraw il-misteri qaddisa f'din il-Knisja. Bi Kristu Sidna.
nitolbu. U Alla intridna nisimaw lill-ibnek il-għażiż, itmana bl-ikel tal-kelma tiegħek u għamel li nsaffu l-għajnejn ta' ruħna ħalli nitennew bid-dera tal-glorja tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li u Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel lezzjoni. Is-sejħa ta' Abram missier il-poplu ta' Alla. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej qal lill-Abram: Qum u itlaq minn artek, minn art twelidek u minn dar missierek lejn l-art li jien nurik. U jien nagħmlek ġens kbir, inbirkek u nkabbarlek ismek, u int tkun barka. Jien inbierek lil min ibirkek, u nisħet lil min jisħtek, u jidbirku bik it-tribujiet kollha tal-art. U tela Abram kif kien qallu il-mulej. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Sewwa il-kelma tal-mulej, kollox bil-fedeltà huwa jagħmel. U jħobb id-dritt u s-sewwa bit-tiba tal-mulej mimlija l-art. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżaw minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tiba tiegħu biex jeħlishom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Tkun mulej it-tiba tiegħek fuqna. Ruħna tixxenna għal-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek fuqna kif fik jittama tagħna. Ħatkun mulej it-tiba tiegħek. Alla jsejħilna u jdawwalna. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, aqsam miegħi jitbatija l-Evanġelju u wafda fil-qawwa ta' Alla li salvana u sejħilna b'sejħa qaddisa. Mhux għax qies l-emejjel tagħna, imma skont il-pjan tiegħu stess u skont il-grazzja tiegħu. Din hi l-grazzja ta' ilna qabel iż-żmien tal-eternità fi Kristu Ġesu. Imma deret issa permezz tad-dera tas-Salvatur tagħna Kristu Ġesu li qeret il-mewt u dawwal il-ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Fi sħaba kollha dawl leħen il-missier instema'. Dan hu ibni l-Aziz li fih sibt il-għaxqa tiegħi. Isimgħu lilu.
Il-mulej ma'kom. Għarri mill-Evanġelju skont San Mattew. Ek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ħamiegħu lil Pietru u lil Ġagbu u lil ħuħ Ġwanni tellaħħom fuq muntanja għolja weħdhom u tbiddel qudiemhom. Wiċċu sar jiddi bħax-xemx u lbiesu sar abjad bħad-dawl. U derulhom Mosè u Elija jitħattu miegħu. Qabeż Pietru qal lil Ġesu: Mulej, kemm hu sew li aħna hawn. Jekk trid intella hawn tliet tinet, waħda għalik, waħda għal Mosè u waħda għal Elija. Kif kien għadu jitkellem, sħaba kollha dawla ttietom u minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid: Dan hu ibni l-Ażiż li fih sibt il-għaxqa tiegħi, isimgħu lilu. Id-dixxipli kif semgħu dan waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin biża'. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom: Qumu, la tibżawx. Huma refgħu għajnejhom u maraw lil ħadd ħlif lil Ġesu waħdu. Huma neżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom: Tgħidu lil ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Il-kelma tal-mulej. Qumu, la tibżgħux. L-istedina ta' Ġesu surġite, nolite timere. Qumu, la tibżgħux. Hija l-kelma lil mulej ilissen minn dan it-tempju li llum qegħdin niddedikaw lilu mod solenni. Għaliex dan it-tempju iġġarraf kompletament fl-1942 bliżjed mod kiefer u bliżjed mod violenti bil-bombardamenti tat-tieni gwerra dinjija. U reġa' qam. Tantu hekk li l-ewwel ġebla tat-tempju il-ġdid tqiegħdet mill-predeċessur tiegħi Monsinjur Mikil Gonzi 70 sena ilu, jekk min issejjer żball. Fl-1947, kemm jiġi? Għax issa l-matematika ili li għaddejt minna. 60 jew 70? 70. Alla ħares neġa' nagħmel l-eżam mill-għada ta' għax neħel. Għax
Għax illum kollox bil-calculators għaw, allura. Imma propju kien fin-1947 ħanamlu għasew, għax inkella bl-Inglis iżjed jirnexxi li noddom, li Monsignor Michiel Gonzi poġġa l-ewwel ġebla. Unfetaħ għal-kult fl-1955. Kollox miktub fl-irħama li hemm mal-faċċata. Illum, 70 sena wara it-tqejjid tal-ewwel ġebla, huwa ta' ferħ kbir għalija li nilqa l-istedina tal-Ministru Provinċjal u tal-Komunità Kapuċċina Malta li jiena nikkonsagra dan it-tempju li reġa' qam. U la reġa' qam iridu wkoll nilqgħu it-tieni biċċa tal-messaġġ ta' Ġesu, la tibżgħux. Il-konsagrazzjoni tbierek ix-xogħol tal-bniedem imma tħares ukoll lejn il-futur. Lejn il-ġenerazzjonijiet li għad iridu jiġu biex ifaħru lill-Alla hawnhekk. F'dan il-post, f'dan il-maqdes iddedikat lis-salib imqaddes. U kemm ħaġa xierqa li f'din il-Knisja dedikata lis-salib imqaddes tiġi konsagrata f'dan iż-żmien qaddis ta' preparazzjoni għall-Għajt il-kbir meta aħna l-insara f'riġlejn Ġesu kurċifiss nitalmu inkunu dixxipli ta' mħabba kbira. Illum Ġesu jidher fi sbuħija intima tiegħu. Fuq il-muntanja ħamijow lil Pietru, lil Ġagbu u lil ħuh Ġwanni. Kollha kienu sajjieda, tnejn minnhom ulied Zebedew u Xmun Pietru ħu Indri. Tbiddel qudiemhom, wiċċu sar jiddi bħax-xemx u lbiesu sar abjad bħad-dawl. L-Evanġelisti biex jispjegaw di l-esperjenza jitkellmu dwar ix-xemx u d-dawl. Imma fl-istess ħin u għal-mulej Ġesu stess li jinsisti li din id-dera ma tistax tinftiem qabel ikun qam mill-imwiet. Qabel ikun għadda mid-dlam tal-ġimgħa l-kbira. Għal-ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar ix-xemx iddalmet. Il-jum tal-ġimgħa l-kbira huwa jum ta' dlam. It-trasfigurazzjoni ġustament hija misteru tad-dawl, kemm fl-intuizzjoni ta' San George Preka kif ukoll fid-deċiżjoni ta' San Ġwan Pawlu it-Tieni. Hija misteru tad-dawl li għamlinna kuraġġ biex meta il-mulej jaddina mill-widien ta' dlamijiet aħna ma ninsewx li hu ir-rajtana. Imqar jekk nimxi fwiet mudlam, inti miegħi, inti r-raj tiegħi, inti l-ħatar u l-asluġ tiegħi. Min hawnhekk minn dan il-maqdes ikkonsagrat aħna nisimgħu il-missier jgħajjat
fil-profond tal-kuxjenza tagħna. Dan hu ibni l-Aziz li fih sibt il-għaxqa tiegħi isimgħu lilu. Minn hawnhekk titħabbar il-kelma ta' Ġesu. Mhux il-kelma tagħna l-bnedmin, imma l-kelma tal-mulej. Il-missier sab l-għaxqa tiegħu fl-iben għax l-iben l-ikel tiegħu kien li jagħmel ir-rieda ta' missieru. Hekk qal lid-dixxipli tiegħu, dan hu l-ikel tiegħi li nagħmel ir-rieda ta' missieri. Kellu xewqa kbira li jitgħammed, li jgħaddi mill-magħmudija ta' tbatija tiegħu. Kellu nar u ħerqa kbira li dan iqabbad u jħeġġeġ lid-dinja. Nar ġejt impoġġi fid-dinja u kemm nixtieq li diġà ħeġġeġ, li diġà qabad. Imma fuq kollox, illum niftakru f'Ġesu bħala il-Messija, il-Midluk, il-Ħristos, Kristu. Ġesu ta' Nażaret huwa dak li fil-magħmudija tiegħu il-mulej lissen il-kelma dan u l-ibni l-Aziz li fih sibt il-għaxqa tiegħi. Fid-dilka tal-Ispirtu Santu, il-mulej Ġesu huwa ppreżentat quddiem l-umanità bħala il-qaddej, il-profeta u s-saċerdot. U d-dilka biż-żejt ikkonsagrat mill-isqof nhar ħamis ix-xirka li għadda tfakkarna li kemm il-Knisja u kemm l-artal u kemm aħna il-koll midluka biż-żejt qaddis, il-koll Kristjani, il-koll aħwa tal-Messija. Anzi, aħna wkoll midluka, Ħristos, u għalhekk Kristjani. Għax il-kelma Kristjan ġejja minn id-dilka mill-Ispirtu qaddis. Id-dilka biż-żejt hija d-dilka bl-Ispirtu qaddis. U għalhekk il-ġebla tal-Franka bajda u għażiża imma fl-istess ħin fraġli. Jekk iridu nifhmu kemm hi fraġli il-ġebla Maltija, niftakru biss fil-ġrajja riċenti. Li rieħ ta' sija mhux biss tingħaddaf qiegħa imma l-bibien u twieqi. U l-injam prezzjuż għax il-kabuċċini b'sens profetiku kbir ma jużawx l-irħam, imma jużaw l-injam. Imma dan l-injam li se nidilku llum ifakkarna fl-għowda tas-salib. Kienet l-injama li ġarret l-arus midluk tal-Knisja. Min fuq l-għowda ħarġu u ċarċru id-dem u l-ilma tas-sagramenti tal-Knisja. Din l-għowda ikkonsagrata tilqa l-offerti tagħna u fuq din l-għowda tal-artal ikkonsagrat l-Ispirtu Qaddis ibiddel il-ħobs u l-inbit fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu Kristu, ta' Ġesu il-Midluk. Aziz, jgħid San Pawl apostlu missiena lil Timotju, aqsam miegħi tbatija l-Evanġelju,
u għafda fil-qawwa ta' Alla li salvana u sejħinna b'sejħa qaddisa. Illum il-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju tfakkarna f'din is-sejħa qaddisa. Aħna wkoll il-komunità Kristjana tal-Midlukin, tal-Messija, aħna għandna sejħa qaddisa. Aħna tempju tal-Mulej. Mhux għax qies l-emejjel tagħna, imma skont il-pjan tiegħu stess, u skont il-grazzja, skont il-ħniena, skont l-imħabba tiegħu. U din il-grazzja, din il-ħniena, din l-imħabba, tajinna qabel iż-żmien tal-eternità fi Kristu Ġesu. Immissa deret permezz tad-dera tas-Salvatur tagħna Kristu Ġesu. U tidher ukoll għall-għajnejn tagħna u għall-għajnejn tar-ruħ tagħna f'dan il-ġebel ikkonsagrat, f'dan l-injam ikkonsagrat, għaliex il-Knisja ikkonsagrata hija sinjal tas-sejħa tagħna l-qdusija. Hija xi ħaġa li tidher, xi ħaġa li nistgħu immissu, imma twassalna għal dak id-destin li għalissa ma narawx, li għalissa huwa intangibbli għalina, imma huwa is-sisien tat-tama, tal-fidi u tal-imħabba tagħna. Għax Ġesu Kristu eret il-mewt u dawwa lil ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Nirringrazzjaw il-Mulej tal-li dan it-tempju li twaqqa minħabba l-kefrija tal-bnedmin 70 sena ilu reġa' beda jinbena u llum qiegħed jiġi konsagrat lill-Mulej. Qumu, la tibżgħux. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħallaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fil-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-korba mqazza u tela s-sema u jgħid fuq l-emin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu Mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li huma mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fhom il-profeti. U fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqarma mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbu eżis tiegħi lill-Alla l-missier li jista' kollox, li jagħmel qlub il-fidili tiegħu tempju spiritwali għalih, biex mal-ilħna tagħna jissieħeb it-talb tal-qaddisin ħutna. Mulej ħniena
Addisa Maria Umm Allah, San Mikil, Angeli Addisa ta Allah, San Juan Battista, San Giuseppe, San Pietro, San Paolo, Sant'Andrea, San Juan, Santa Maria Maddalena, San Stefano, Sant'Ignazio ta Antiochia, San Laurenz, Santa Perpetua o Santa Felicita, Santa Agnese, San Girgor, Santo Esti, San Atanasio, San Basilio, San Martin, San Benedetto, San Francisco, San Domingo, San Francisco Saverio, San Publio, San Juan Maria Vianney, Santa Catarina ta Siena, Santa Teresa ta Avila, Addisin kolla ta Allah, Urihni namana, min kol dani, min kol dnub, mil mewta dejjem, l-inkarnazzjoni tijak, bil-mewt u l-qawmin tijak, l-Ispirtu Santu li sawabt fuqna, midin bin, mexxi u ħares il-Knisja mqazza tijak,
Iżom fir-reliġjoni mqazza l-Papa u l-ordnijiet kollha tal-Knisja. Għati slim waqda tassew lil-ġnus kollha tad-dinja. Enna u ħarisna fis-servizz imqaddes tiegħek. Ikkonsagra din il-Knisja. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tana. Fil-ħinna tiegħek mulej bl-interċessjoni tal-Verġni Marija, ta' San Franġisku tal-Qaddisin kollha l-qattal b'tana, biex dan il-bini li se niddedikaw lill-ismek ikun għalina dar ta' salvazzjoni u ta' grazzja, fejn il-poplu nisrani miġbur fl-imkien jadurak fl-ispirtu u l-verità u jikber dejjem fl-imħabba bi Kristu Sidna. U Alla, int li tqaddes u tmexxi l-Knisja tiegħek jixraq li nxandru ismek bi kliem ta' ferħ, għaliex illum il-poplu tiegħek b'ċelebrazzjoni tas-sew solenni jixtieq jiddedikalek għal dejjem din id-dar tat-talb, fejn jista' jqimek bit-tjieba kollha, fejn jiġi mgħallem bil-kelma tiegħek u fejn jitmantna bis-sagramenti tiegħek. Dan il-bini u xbija tal-misteru tal-Knisja li Kristu qaddes b'demmu biex tidher bħala rusa mżejna għalik bil-ġmiel u l-glorja, bħala verġni magħrufa s-safa ta' twemmina u bħala ta' ħafna wlied bil-qawwa tal-Ispirtu Santu. Il-Knisja mqazza ddilja lil mulejha li żgħażel għalih li bil-frijej tagħha timla d-dinja kollha li tolli lejn is-saltna tas-sema merfuq fuq it-zokk ir-rimi tagħha. Il-Knisja ħinja, it-tinda li Alla waqqaf fost il-bnedmin, it-tempju mqaddes mibni b'ġebel ħaj fuq is-sisien tal-Apostli bi Kristu il-ġebla tax-xewka. Il-Knisja merfuqa fil-għoli, belt mibnija fuq il-quċċata ta' muntanja, tidher minn kull imkien u tiddi għal kulħadd, fejn il-ħaruf u l-mużbieħ li jiddi għal dejjem u fejn jidwi l-għana ħlejju tal-ħenjin. Għalhekk mulej fix-xejn tagħna nitolbuk tqaddes din il-Knisja u dan l-artal b'dusija mis-sema biex dan il-post ikun imqaddes għal dejjem u dan l-altar ikun dejjem mejda imħejjija għas-sagrifiċċju ta' Kristu. Hawn xita ta' grazzi mis-sema tħassar ħtijiet il-bnedmin biex missieru liedek li kienu mejta minħabba dnub jerġgħu jitwildu għal ħajja tas-sema. Hawn il-fidili tiegħek miġburin madwar il-mejda tal-artal jiċċelebraw il-misteru tal-għid u jieħdu l-ħajja bl-ikel tal-kelma u tal-ġisem ta' Kristu. Hawn tidwi l-offerta ħinja ta' tifħir u ratti l-ħajr, waqt li l-leħen il-bnedmin jingħaqad mal-għana tal-anġli u jitlaq quddiemek kollu ħeġġa it-talb għas-salvazzjoni tad-dinja. Hawn il-foqra jsibu ħnina, il-maħqurin jsibu ħelsien tas-sew u l-bnedmin kollha jiksbu d-dinjità ta' Wlied Alla sa ma jaslu ferħana fil-belt il-ġdida Ġerusalem tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem.
Il-mulej jqaddes bil-qawwa tiegħu l-altar u l-bini li se nidilku biż-żejt tal-griżma biex ikun sinjal li jidher tal-misteru ta' Kristu u l-Knisja.
ngħid din it-talba jkun it-talb tagħna mulej, mbagħad titfa' l-inċensi u jinġu l-inċens għall-art. Ikun it-talb tagħna mulej bħal inċens quddiemek biex kif dan il-bini jimtela bi fwieħa li jitaxxaq hekk il-Knisja tiegħek tkun mimlija bil-fwieħa ta' Kristu.
Jiddi fil-Knisja id-dawl ta' Kristu biex il-ġnus kollha jaslu għad-dawl tal-verità.
Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-vitma li sejrin nofrulek mulej, tnaddafna minn ħtijietna u tqaddnisna fir-ruħu l-ġisem biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri tal-għajt bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħabbar il-mewt tiegħu lid-dixxipli, u fil-għolja maqazzawrihom is-seb tiegħu, biex kulħadd jaraf tajjeb l-glorja tal-qawmin għal-ħajja, tinkiseb permezz tal-passjoni kif xedu koll il-liġi u l-profeti. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Missier ħanin miċ-ċokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqgħu birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhomlok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha, flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma l-istoqli u mal-isfijiet kollha li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek u f'dawk kollha li hemm madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u r-rabta tagħhom miegħek, għalihom aħna nofrulek huma kull joffru din is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruhom u jqelgħu s-saħħa ta' salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talb ix-xewqat tagħhom qudiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba, inġeddu bil-qima tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, Omm Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-Urus tagħha San Ġusepp u tal-Apostlu l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija,
Giacomo, Giovanni, Tomas, Giacomo, Filippo, Bartolomeo, Matteo, Shmunu Taddeu, Lino, Cleto, Clement, Sisto, Cornelio, Ciprian, Laurenz, Grisogomo, Giovanni u Paolo, Cosma u Damian, u tal-qaddisin tiegħek kollha għal-merti u it-tal tagħhom enna f'kollox u ħarisna. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-qaddejja kollha tiegħek li fil-fideltà tagħhom lejk offrewlek din il-Knisja u bnewilek bil-ħidma bla waqfin tagħhom. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta għamel li tkun kollha kemm tiegħek wettaqa qaddisa il-qaħħa biex jisir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata ħalħobs li dejn qaddisa u mbirka tiegħu. Refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħaj, birek, qasa, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħadan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbirka tiegħu. Reġarat il-ħajr, birek, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema, noffru lis-seb tiegħek bla tarf mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjieba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, il-sagrifiċċju ta' missierna Abram, u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-altar tiegħek fis-sema, biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-altar u nitqalbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek mlimtlew b'kull grazzja u barka tas-sema. Ftakaru kol mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-mamudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna li mulej wagħti lilhom
ولل dawk kollha li jistrieħu fi Kristu ilejna id-dawl u s-sliem. Jidna wkoll mid-imbien għaddejja tiegħek nittamaw fil-kotra tal-ħnina tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddesin apposti u marti tiegħek Giovanni, Stefano, Mattia, Barnaba, Ignazio, Alessandro, Marcellino, Pietro, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddesin tiegħek kollha daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda għall-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfri l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
nitolbu. Bil-ħera kollha nroddulek ħar mulej għal din it-qarbina li għamilna, li bijasa minn din id-dinja stess, tatina sem il-ħwejjeġ tas-sema, bi Kristu sidna. ċalinsa nixtuq ngħidulek mill-qalb. Grazzi illi meta tlabnik, meta minna t-talba, mal-ewwel ittinna iva. Anki għalina kienet xi ħaġa li forsi qatt ma stennejnija li nikkonsagraw dan it-tempju li huwa għażiż ħafna lina. Din hija l-ewwel knisja li aħna kellna, kienu l-kavallieri li xtaqu illi iġibu il-patrijiet biex jgħinuhom spiritwalment. U matul daw is-snin kollha għaddew tant patrijiet anki ta' fama ta' qdusija kbira. Xogħol minnhom huma mitfunin anki magħna hawnhekk. Nixtieq illum anki insellem tifkira għażiża ta' provinċjal predeċessur tagħna, Patri Pietru Mamom il-Flurjana, illi ħadem ħafna biex timbena din il-Knisja. Żgur li mis-sema llum qiegħed ibierek u jakkumpanjana bit-talb tiegħu. Nixtieq nirringrazzja anke il-benefatturi li għenuna sabiex tajna nagħmlu anke din iċ-ċerimonja, il-dawk li ħadmu u li preparaw. Kienet ċerimonja li kienet tinvolvi ħafna preparazzjonijiet. Ma ħansemmi l-ħadd ta' żgur ninsa xi ħadd, imma grazzi mill-qalb il-dawk kollha li għenuna u grazzi lilkom eżis li tant tgħinuna anke bit-talb tagħkom u bis-sapport tagħkom u anki ta' din iċ-ċelebrazzjoni sabiħa. Hekk jalla aħna nibqgħu nożżu dan il-jum u kif qalilna anki Monsignor Arċisqof, din il-konsagrazzjoni tfakkarna fil-konsagrazzjoni tagħna bħala mamdin li aħna nappartienu lill-persuna ta' Ġesu. Grazzi mill-qalb u l-Mulej jberikna. Alla sit is-sema u l-art li ġabarkom hawn illum għal konsagrazzjoni ta' dan it-tempju ikattar fuqkom il-barka tiegħu u li fibnu rid jiġbor ġema waħda lill-uliedu li kienu xterdu jagħmilkom tempju tiegħu u amara tal-Ispirtu Santu. Teħilsu minn dnubietkom biex Alla jammar fikom u tiksbu l-wirt tal-għena ta' dejjem fl-imkien mal-qaddisin kollha fis-sema. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għexu fil-paċi ta' Kristu.